L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Fitch Ratings ikkonfermat ir-rating ta' A+ bi prospetti stabbli għal pajjiżna. Dan minkejja l-impatt tal-pandemija li qed iwassal biex din l-Aġenzija tirrevedi l-isfel il-klassifikazzjoni ta' diversi pajjiżi. L-esperti ta' din l-Aġenzija mhux li konfermaw ir-rating tajjeb ta' pajjiżna imma saħansitra qasdu li jtejbu d-tbassir tagħhom għat-tkabbir ekonomiku ta' Malta s-sena d-dieħla. Fil-fatt, fil-waqt li aktar kmieni din is-sena kienu qed ibassru li l-ekonomija Maltija se tikber bi 3.9% matul is-sena d-dieħla, issa qed ibassru tkabbir ta' 6.1% fl-2022. Għal din is-sena, l-esperti qed ibassru li l-ekonomija tagħna se tikber b'5.7%. Dal-irkupru huwa dovut għal diversi fatturi. L-esperti rimarkaw li dak ewlieni huwa s-suċċess tal-programm ta' tilqim li kellu pajjiżna. Innutaw ukoll kemm baqa' b'saħħtu s-suq tax-xogħol li qed iwassal għal livell tajjeb ta' konsum u investiment. Fi-stqarrija l-Gvern innota li għall-kuntrarju ta' dak li jgħidu l-kelliema tal-Oppożizzjoni li kontinwament isostnu li l-Gvern qed iberbaq il-flus u li s-sitwazzjoni fiskali mhix sostenibbli, l-esperti ta' Fitch qed ibassru li d-deficit din is-sena se jkun inqas milli qed ibassar il-Gvern. Fil-fatt, għal darb'oħra, l-esperti rivedew l-isfel id-tbassir tagħhom għad-deficit għal din is-sena, primarjament minħabba li s-saħħa tal-irkupru ekonomiku qed ittejjeb ħafna id-dħul tal-Gvern. Dwar l-inflazzjoni, rapport ta' Fitch jinnota li pajjiżna tirnexxielu jikkontrolla l-pressjonijiet li ġejjin mis-swieq internazzjonali, speċjalment fejn jidħol il-prezz tal-fuel. Ir-rapport ta' Fitch jagħti wkoll ċertifikat pożittiv għal pjan ta' rkupru li ppreżenta l-Gvern Malti. L-esperti ta' Fitch nutaw ukoll li d-deċiżjoni tal-FATF ma ħallitx impatt fuq l-ekonomija ta' pajjiżna u rimarkaw ukoll il-ħidma tal-Gvern biex pajjiżna jagħmel progress f'dan il-qasam. L-istqarrija tal-Gvern qalet li ċertifikat pożittiv li ngħata lil pajjiżna minn Fitch Ratings huwa konferma oħra tal-għaqal li bih tmexxew l-ekonomija u l-finanzi pubbliċi ta' pajjiżna fi żmien ta' sfidi bla preċedent. Fuq Twitter, il-Prim Ministru Robert Abela laqab b'sodisfazzjon ir-reviżjoni l fuq tar-rating ta' Fitch għal pajjiżna u semma wkoll ir-rimarki tal-esperti indipendenti li l-inflazzjoni se tibqa' baxxa billi fost l-oħrajn jiġu mnaqsa taxxi tas-sisa fuq il-fuel għall-inqas livelli li tippermetti l-Unjoni Ewropea.